Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura sensiela ta' proġetti infrastrutturali li saru mill-kumpanija Marina de Valletta b'investiment ta' €1,000,000. Dawn issarfu f'uffiċini ġodda, faċilitajiet mill-aqwa l-klijenti tal-kumpanija u restorant ġdid. Dan l-investiment jikkumplimenta dak ta' aktar minn €6,000,000 oħra li diġà sar fil-Marina tul dawn l-aħħar snin. Il-Prim Ministru qal li Malta tpoġġiet fuq il-mappa tad-dinja bħala l-aktar pajjiż prominenti fl-Ewropa u s-sitt l-akbar fid-dinja fejn jidħol is-settur marittimu. Dr. Abela sostna li dan huwa riżultat ta' servizz eċċellenti li joffri pajjiżna f'dan is-settur, frott l-ambjent professjonali li dejjem ħolqu l-awtoritajiet regolatorji biex jilqgħu l-investimenti bħal dawn. Il-Prim Ministru semma kif pajjiżna reġistra żieda ta' 65% fir-reġistrazzjonijiet ta' super yachts f'dawn l-aħħar 4 snin. Dr. Abela tenna l-impenn tal-Gvern li jibqa' jinvesti fis-settur marittimu biex inħolqu impjiegi ta' kwalità. Il-President tal-Grupp Azimut Benetti Paolo Vitelli qal li b'dan l-investiment qed ikun immarkat il-bidu tal-operazzjoni sħiħa tal-Marina. Qal li dan l-investiment ipoġġi lil Marina di Valletta fl-ogħla livell tas-suq fil-Mediterran u elenka l-għajnuna li sabu fuq livell amministrattiv b'effiċjenza li taqdi l-ħtiġijiet kif suppost. Iddeskriva lil Malta bħala d-dar naturali tal-grupp u tenna li jinsabu lesti li jagħmlu aktar investiment f'pajjiżna. Preżenti għal din l-okkażjoni kien hemm il-Ministru Jien Borġ u Chairman u Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta. Marina di Valletta hija konsorzju ta' investituri barranin u lokali u tul tagħha matul din is-sena kien ta' kważi €1,000,000,000.